Tul il-jum ta' tlieta jiftaħ l-istaġun tal-kaċċa fil-ħarifa u jibqa' miftuħ sal-aħħar ta' Jannar. Il-ħinijiet li fihom tista' ssir kaċċa huma l-istess bħal tal-istaġun tal-ħarifa li għadda, li jfisser minn satejn qabel titla' x-xemx sa satejn wara li tinżel, mit-tnejn sas-sibt. Fil-ħdud u l-festi pubbliċi, il-kaċċa trid tieqaf fis-sija ta' wara nofsinhar, filwaqt li bejn il-15 ta' Settembru u s-7 ta' Ottubru bejn it-tnejn u s-sibt il-kaċċa għandha tieqaf sas-7. Fis-qarrija tas-Segretarjat Parlamentari għall-Bidja Sajt u Drittijiet tal-Annimali intqal li l-liġijiet marbuta mal-kaċċa se jkunu nfurzati b'mod qiebes tul l-istaġun b'ispezzjonijiet fuq l-artijiet fejn issir il-kaċċa. Min jinqabad jikkaċċja jew inkella jonsob għal tajr protett ikun qed jissogra multa ta' 5,000 euro jew saħansitra jirriskja li jintbagħat għal sena ħabs. Dan filwaqt li jkun hemm sospensjoni permanenti tal-liċenzja tal-kaċċa jew l-insib. Min jinstab ħati għat-tieni darba jista' jeħel sa 10,000 euro multa u sentejn ħabs.